Fil-Gazzetta tal-Gvern il-ħamis se tiġi ppubblikata liġi li tirregola l-aġenziji tax-xogħol jew dawk magħrufin bħala temping agencies. Dan se jfisser li l-operaturi li ma jkollhomx liċenzja maħruġa wara proċess rigorus u serju mid-direttur tax-xogħol ma jkunux jistgħu jkomplu joperaw u jħaddmu ħaddiema barranin jew Maltin magħhom wara Marzu li ġej. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul li spjega kif permezz ta' dan il-Gvern qed iżomm kelmtu u jwettaq weda elettorali oħra mill-Manifest Malta Flimkien. Id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg se jibda jilqa' l-applikazzjonijiet mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla filwaqt li l-liġi se tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' April li ġej. L-operaturi mbagħad se jingħataw ċans sal-ewwel ta' Ġunju li ġej biex jaġġustaw l-operat tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari semma kif din il-liġi l-ġdida se tara li s-settur ikun wieħed serju u professjonali u jkun hemm liġijiet b'saħħithom li jevitaw l-abbuż tal-ħaddiema. Ħanoħolqu settur professjonali fejn kull min jopera irid jottieni liċenzja, ħajkun hemm strutturi, ħajkun hemm aktar viżibilità u kontroll fuq in-numru ta' ħaddiema barranin ukoll. U dan kollu x'ħajġib miegħu li ħanattiraw f'pajjiżna ħaddiema ta' kwalità, ovvjament taħt kontroll fejn ħajaħdmu biss f'setturi li vera hemm bżonnhom. L-aġenziji li se jkunu regolati huma dawk li joffru servizzi ta' xogħol temporanju, dawk li joffru servizzi ta' outsourcing, jiġifieri jkunu l-kontratturi jew sottokontratturi li jimpjegaw il-ħaddiema magħhom u servizz ta' reklutaġġ. Uħud mir-regoli l-ġodda huma li l-aġenziji tax-xogħol iridu japplikaw għal liċenzja kull sena. Il-ħlas se jkun ta' 3,000 euro l-ewwel darba u 1,500 euro ma' kull ġdid. Hemm obbligu li kull aġenzija jew kontratturi kollu persuna impjegata meqjusa bħala competent person li trid tkun Maltija jew Ewropea u li għandha numru ta' snin ta' esperjenza jew degree fl-HR. Se jsir eżerċizzju ta' diligenza bl-għajnuna tal-Pulizija fuq l-applikanti, l-competent person u d-diretturi tal-kumpanija qabel tinħarġilhom il-liċenzja biex joperaw. Għal dan il-għan anke se jinħatar kumitat apposta li se jeżamina l-applikazzjoni. L-Aġenzija trid topera minn post li jkun approvat skont il-liġi. L-introduzzjoni ta' garanzija bankarja ta' 20,000 euro għal dawk li għandhom anqas minn 20 ħaddiem, filwaqt li dawk li għandhom aktar minn 20 ħaddiem iridu jagħtu garanzija ta' 20,000 euro u 2% tal-paga tal-ħaddiem. Din hija maħsuba biex tiżgura l-konformità minn kwalunkwe aġenzija ta' xogħol matul it-terminu tal-liċenzja u biex tassigura ħlas lil ħaddiema li jispiċċaw mingħajr xogħol. Din ma toġġ l-aġenziji ta' reklutaġġ. L-aġenziji li tittieħdilhom il-liċenzja jiġu blacklisted u ma jistgħux jitfgħu offerti għal tenders tal-Gvern jew jġibu ħaddiema minn barra l-Unjoni Ewropea. L-operaturi ma jistgħux jitolbu ebda pagament lil ħaddiema biex jiġu f'Malta, lanqas jistgħu jimpjegaw persuni meta jkollhom l-għarfien li dawn il-persuni ikunu ħallsu l-flus biex jiksbu dak l-istess impjieg. L-entità identità mhux se taċċetta l-ebda applikazzjoni għal ħruġ ta' single permit mingħand aġenzija li ma jkollix liċenzja. Se jkun hemm pieni ħorox u rivokazzjoni tal-liċenzja għal min jinqabad jagħti servizz mingħajr il-liċenzja meħtieġa jew jikser il-kundizzjonijiet stabbiliti tal-liċenzja. Hemm istanzi fejn il-liċenzja tittieħed mal-ewwel. Repeat offenders tittieħdilhom il-liċenzja multi ta' 5,000 euro sa 30,000 euro għal min jinqabad jikser il-provvediment tal-liġi. Mhux se jkun possibbli li individwi jew kumpaniji jużaw servizzi ta' aġenziji li ma jkunux awtorizzati jagħmlu dan ix-xogħol. Dr. Ellul qal kif diġà hemm aġenziji li jaħdmu b'mod serju iżda sfortunatament hemm dawk li le. Dan filwaqt li issa l-ħaddiema kollha li jaħdmu mal-aġenziji tax-xogħol se jingħataw id-liċenza u tisħiħ fil-kundizzjonijiet tax-xogħol.